B'allokazzjoni ta' €2 miljun, it-tnejn filgħodu tnieda l-Fond għar-Riċerka tal-Ispazju. Fond li se jkun amministrat mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija u se jkun mifrux bejn l-2018 u l-2022. Permezz tiegħu diversi entitajiet u għaqdiet jistgħu jibbenefikaw minn għajnuna finanzjarja sa massimu ta' €150,000 għal proġetti ta' riċerka li jkunu mifruxa fuq 20 xahar. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri spjega kif grazzi għall-għarfien li jinstab dawn il-proġetti, il-pajjiż stess se jkun qed igawdi hekk kif ikunu jistgħu jittieħdu deċiżjonijiet iktar informati. B'dejta li nistgħu niġbru mill-ispazju, nistgħu naraw kif eżempju nindirizzaw aħjar il-problema ta' traffiku ġewwa pajjiżna. Kif eżempju għandna dejta ħalli nindirizzaw anke l-ixxu tal-immigrazzjoni illegali. U allura hemmhekk anke grazzi għal din id-dejta u grazzi għal riċerka u l-użu tat-teknoloġija nkunu iktar intelligenti aħna biex nużaw dik id-dejta għal benefiċċju tal-poplu Malti. Għal diversi snin, il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija ħadem ma' entitajiet spazjali fosthom l-Aġenzija Spazjali Ewropea. Gordon Campbell, il-kap tal-Uffiċċju tal-Industrija, qal li l-istess aġenzija minn dejjem saħqet li kull pajjiż jistudja l-ispazju li hemm fuqu hekk kif dan dejjem se jservi ta' benefiċċju. Dan hekk kif kull pajjiż għandu karatteristiċi differenti. Given its location in the Mediterranean and given the importance of the Mediterranean region at this point in time. So if you look at the amount of maritime traffic passing through Malta's area of the Mediterranean, there's a number of commercial opportunities and operational potential that Malta really could where Malta really could play an important role in the use of space-based surveillance, control, law enforcement in the region. Il-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Jeffrey Policino Orlando qal li l-fond ta' €2 miljun huwa esklusivament għal benefiċjarji Maltin. Il-fond jifforma parti mill-Politika Nazzjonali tal-Ispazju bil-pass li jmiss ikun programm ta' edukazzjoni spazjali. Li ħajfoka mhux biss fuq proġetti relatati ma' dan is-settur, imma wkoll u b'mod notevoli fuq l-edukazzjoni li hija relatata ma' dan is-settur ħalli jkollna iktar tfal Maltin u Għawġin japprezzaw fil-fatt kemm il-settur jista' jkollu relevanza mhux biss fuq il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minnha, imma anke relevanza partikolari ekonomika għal pajjiżna.